It-tnejn u l-jum li fih l-iskola medika ta' Bart Sfawdex se tkun qed tara l-ewwel 30 student barrani jibdew l-istudju tagħhom fi ħdana. Dan ħabru d-deputat Prim Ministru Chris Fearn fid-diskors tiegħu fir-Rialto f'Bormla fl-okkażjoni tal-ewwel mitjum ta' gvern ġiet Laburista. Barra minn hekk, din il-ġimgħa wkoll in-nota Fearn se tingħata bidu għas-sena skolastika tal-Università Amerikana ta' Malta e kif l-ewwel grupp ta' studenti se jibdew jattendu għal-lezzjoni f'Bormla. Fern qal li fl-aħħar erba' snin, inkluż fl-aħħar mitjum, il-gvern ħadem biex qajjem lill-pajjiż fuq saqajh. Permezz tax-xogħol li sar u permezz tas-surplus li nkiseb, issa nħoloq iktar ġid li se jkun qed jitqassam bejn kulħadd. Innota wkoll il-proposta li l-ewwel jum tas-sikli ma titħallas fejn qal li din ma tagħmilx sens. Kien gvern Laburista li wellet is-servizzi soċjali u se jkun dan il-gvern Laburista li jkompli jżidhom bil-aqal. Fern temm jgħid li l-passli jmiss issa u li l-gvern jimplementa l-viżjoni ta' Joseph Muscat, dik li Malta verament issir l-era tad-dinja. Min-naħa tiegħu d-deputat mexxej l-affarijiet tal-partit Chris Cardona beda billaqgħa li mitt jum ilu il-poplu Malti ta' messaġġ ċar li ma ridx il-gvern imexxi minn Joseph Muscat jaqaf nofs triq. Dan waqt li fakkar li f'dawn il-mitt jum il-gvern ma waqafx jaħdem. Cardona nnota s-suċċess ekonomiku u l-fatt li dan itkabbir qabeż is-6 fil-mija. Xi ħaġa straordinarja waqt elezzjoni fejn normalment dan ikun żmien li matulu jaqaf kollox. Dwar il-liġi ta' żwieġ ugwali għal kulħadd, l-ewwel liġi li daħlet din il-leġislatura, innota kif taħdan il-gvern qed jiżdiedu s-sens tugwaljanza u inklussività. Ma naqarx milli jsemmi l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista fejn qabbilha ma sew popera. Finalment, argumenta li waqt li mill-kamp Nazzjonalista naraw biżġliet, fil-Moviment Laburista hemm laqda u l-imħabba.